Fl-inkjesta dwar il-bini tal-emerġenza ta' Mater Dei tispikka x-xhieda ta' diversi persuni. Fosthom il-perit Albert Kawki li l-rwol tiegħu kien ta' structural reviewer u jagħmel spezzjonijiet fis-sit. Il-perit Kawki kien mistoqsi jekk jaqbilx ma' jittra ta' 2 ta' Awwissu 1996 li tgħid li l-kwalità tax-xogħol kien tajjeb. Il-perit Albert Kawki għalhekk. Le, ma naqbilx, kien hemm ħafna affarijiet li jinkwetawni. Għali f'diversi okkażjonijiet kellu jwaqaf il-kuntrattur minħabba xogħol jew prattiċi ħżina u ordna li xi xogħol jitwaqqa'. Minnaħa l-oħra indika wkoll okkażjonijiet fejn meta tkellem dwar xogħol ħażin ta' fuqu kienu jinjoraw il-pariri tiegħu. Kawki sostna li hu kellu tħassib dwar id-disin tal-binja qatt ma jingħata kopja tal-ftehim Orteza id-diżinjaturi tal-proġett. Preżentat bir-rapporti tekniċi tal-erib dwar il-konkrit għalli ma kien sorpriż hekk kif mill-impjant il-konkrit kien ikun iċ-ċertifikat li tajjeb. Pero jemmen li fost oħrajn wara kienu jżidulu l-ilma. Zid jgħid ukoll li sema li daħlu ċertu subcontractors li qatt ma kellhom isem tajjeb li saħansitra sejħilhom Cowboys First Class. Żied Corruption, I could see it, u minn ma kienx qed jarhom vera laqajnieh. Mistoqsi mill-bord tal-inkjesta jekk kienx jissuspetta li x-xogħol ma kienx qed isir sew u li kulħadd kien jaf li x-xogħol ma kienx qed isir sew imma kien jingħad biex jitħalla jitkompla huwa ddikjara. Yes, dik. Saħansitra stqarek. This is Malta, però il-200 miljun lira ħadd ma jaf fejn marru. Darba batu li wieħed wara supervisor, għax jien dejjem nitlob għal supervisors, batu li wieħed kien kanvażer ta' Ministru, lanqas jifhem tikka fil-xismu. U għalhekk dwar il-ftehim iffirmat fis-sena 2000. Imbagħad id-Design and Build Contract, Cost Plus, hija oxxena kienet dik, x'kontroll irid ikun hemm. Il-kuntrattur ma kien ikollu kontroll ta' xejn, jagħmel li jrid, oxxena. Min kien responsabbli għalija din tal-Cost Plus, sorita, ħadd ma tkellem.